F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Nilqakom lura magħna, grazzi tal-qegħdin nissegwu niskata u aħna min-naħa tagħna ser inkomplu bil-programm u nlaqgħakom għal-aħħar mistieden li għandna fl-istudio. Fil-fatt għandna lil Kane fl-introduzzjoni għattilkom li se tibda kampanja iżjed iffukata fuq l-op responsabbli grazzi għall-Fondazzjoni. Kif aħna Kane? Nsallimlek Angelo, nsallim lit-telespettaturi kollha. Grazzi tal-qiegħed magħna u fil-verità kif għadt anke fl-introduzzjoni llum ħatibda kampanja fil-fatt, kampanja intensa u min jaf kemm se nisimgħu dwarha anke madwar il-gżejjer tagħna. X'se tkun eżattament, fiex se tkun tikkonsisti din il-kampanja? Sewwa, il-Fondazzjoni tinsab fuq għadba ta' kampanja ta' għarfien. Kampanja ta' għarfien li se nkunu qed nifirxuha mal-output medjatiku kollu madwar il-pajjiż tista' tgħid. Din il-kampanja hija mifruxa minn billboards, reklamar ġdid fuq il-televiżjoni u fuq ir-radju, għajnuna permezz ta' influencers biex kemm jista' jkun inkomplu nsaħħu l-messaġġ tagħna rigward l-għanijiet tal-Fondazzjoni u kif ukoll il-servizzi ta' sostenn u ta' appoġġ li għandna nħaddmu. Kif qed ngħidu wasalna fl-aħħar ta' ċertu trattattivi u jekk Alla jrid nibdew malajr kemm jista' jkun, Angela. Interessanti, u meta qed ngħidu kampanja organizzata mill-Fondazzjoni l-op responsabbli, aħna nafu li l-min tixtiequ tilħqu intom, u kemm importanti allura ikun hawn dan l-għarfien. Mhux il-persuna jiena nsejħilha l-vittma, imma anki lil dawk illi forsi huma viċin tagħhom u li wkoll b'xi mod qed isibuha diffiċli biex jagħtu l-għajnuna u lill-oħrajn li jkunu qegħdin hemmhekk fin-nofs. Allura jew ikunu companions ta' dawn in-nies li sfortunatament qed jilagħbu l-lob tal-azzard imma mingħajr responsabilità. Kif se tilħquhom lil dawn in-nies? U din hija kampanja waħedha jew inkella ħadd tkunu qegħdin timirħu iżjed, forsi tkunu parti minn proġett ieħor. Sewwa. Huwa importanti li il-kampanja twassal tarif, twassal informazzjoni li l-pubbliku hemm barra jkun informat rigward il-delizzju tal-lob tal-azzard. X'jiġifieri gambling, x'jiġifieri gaming, x'jiġifieri li persuna tkun responsabbli waqt id-delizzju tagħha. U x'jista' jiġri jekk il-persuna taqa' fin-nasba tar-riskju li tirriskja fuq il-budget finanzjarju u kif ukoll fuq l-immaniġjar tal-ħin. U li sfortunatament jiġru ħafna dawn għax meta persuna tkun qed tilab ngħidu tkun qed tilab online, jiġifieri fil-kumdità ta' dara, fil-ħin li tkun komdu issa qas tikkalkula, qas tagħti każ anki għax il-lob jibda ġej waħdu, l-adrenalina tibda tiela, jiġifieri. Sewwa tgħid importanti li l-persuna dejjem iżomm ment tal-azzjonijiet tagħha, speċjalment f'attività bħal din li tinvolvi ċertu riskji finanzjarji li tista' titfa' l-persuna darha mal-ħajt. Din il-kampanja. Mhux il-persuna biss u anke nies madwar il-familja. Din il-kampanja hija parti minn proġett wiesa, proġett Take Action Against Problem Gambling in Malta, huwa azzjoni kontra l-vizzju tal-lob f'Malta. U iva, dan huwa proġett ta' 1.1 miljun euro, parzjalment finanzjat mill-Fond Soċjali Ewropew. U l-kampanja ta' tarif, Angela, huwa t-tielet stadju ta' dan il-proġett. Bdejna bi stħarriġ li kien ikopri l-2018-2019, fejn isna ċertu fatturi il-lob li jsir bxejn, il-gaming, il-lob li jinvolvi riskju tal-flus li huwa l-gambling, vizavi iż-żgħażagħ l-anzjani tagħna u rajna daqsxejn ir-riċerka xi tgħid. Barra mill-istħarriġ libna mbagħad għat-taħriġ fejn badna dawk il-persuni fis-soċjetà tagħna li jiffaċċjaw face to face dawn il-persuni li jkunu għaddejjin mill-problema
tal-addiction, mill-problema tal-vizzju tal-lob tal-azzard. U tajna taħriġ fisem il-Fondazzjoni Lob Responsabbli għaliex ħassejna l-bżonn li vis-à-vis dan il-vizzju importanti li nżommu lilna nfusna, speċjalment mill-lat professjonali, dejjem aġġornati u xek. Kif qed dan huwa proġett wiesa, proġett ambizzjuż għall-Fondazzjoni, fejn issa jekk Alla jrid wasalna l din il-kampanja ta' għarfien li nemmen li se tkun kampanja ta' għarfien ambizzjuża u effettiva wkoll, Angela. U x'inhu allura l-pass li jmiss wara li għamiltu dan ix-xogħol kollu? X'inhi l-way forward issa? Iva, l-pass li jmiss kif tintemm il-kampanja ta' għarfien nagħmlu stħarriġ biex naraw l-impatt ta' dik il-kampanja fis-soċjetà hemm barra, ħalli naraw fiex morna tajjeb u kif ukoll fiex morna ħażin u fejn nistgħu ntejbu l-affarijiet. U barra minn hekk imbagħad hemm dak li bl-Ingliż insejħulu job shadowing fejn il-ħaddiema tal-fondazzjoni flimkien ma' ħaddiema ta' entitajiet oħrajn insirfu naraw x'qed jiġri barra minn Malta viżavi dan il-vizzju li tista' tgħid barra minn Malta huwa let's say tikk aktar popolari minn hawn Malta u reperkussjonijiet barra minn Malta huma ħafna aktar serji tista' tgħid. Allura naraw kif qegħdin jaddattaw għal din ir-realtà ġdida u kif qegħdin joffru s-sostenn. U nemmnu li nistgħu nitgħallmu xi ħaġa minn għandhom ukoll. Interessanti u importanti anki l-ħaddiema tagħna jkunu preparati għal dak li jiltaqgħu miegħu minn żmien għal żmien illa li sfortunatament is-sitwazzjoni u anki l-każijiet intom qed tarawhom u qegħdin in-numri qed jitilgħu mhux ħażin. Il-numri huma raġonevoli għal pajjiżna u dejjem aħna s'issa ħanejdu hekk qegħdin mal-medja Ewropea. Imma rridu nkunu kif ngħidu bl-Ingliż, Angela, dejjem on our tiptoes. Jiġifieri rridu noqogħdu attenti għal kull bidla, għal kull karba ta' għajnuna u kull karba ta' għajnuna jistħoqilha s-sostenn neċessarju. U hemmhekk qed jidher in-numru tal-helpline 1777. Dan huwa numru fejn anki t-telespettaturi tagħna jekk ikunu jafu b'xi problema bħal din hemmhekk hemm nies professjonisti nies illi jieħdulkom id-dettalji u naturalment ikunu jistgħu jaslu huma għand il-persuna biex ikunu jistgħu jgħinuha. Għandna Kejn huwa persuna professjonistu jista' jwassal il-messaġġ iżjed minni. Nieħu gost li inti naturalment tfisser eżattament x'jiġri grazzi għal dan il-helpline. Iva, il-linja ta' għajnuna nazzjonali l-1777 huwa servizz importanti ħafna li l-Fondazzjoni toffri persuna li jkun għaddej mill-vizzju ma mhux biss, anke kif qed tajjeb ħafna inti fil-bidu, Angela, l-persuni tal-madwar jagħmlu kuraġġ, iċemplu fuq dan in-numru u hemmhekk staff professjonali 24 siegħa kuljum nilqgħu dawn it-telefonati, nisimgħu il-karba għas-support u hemmhekk nitkellmu, nisimgħu il-karba u hemmhekk we act accordingly. Inħeġġeġ lil kull min qed jarani u jismani bħalissa u jħoss li l-attività tal-lob tal-azzard qiegħda tniġġiżlu l-kuxjenza vis-à-vis l-ħajja soċjali tiegħu, m'hemmx għalfejn Angela li inti tkun wasalt fil-qiegħ tal-bir, darek mal-ħajt, aħna dejjem inħeġġu li l-persuni jagħmlu test fuqhom infushom, issaqsu ċertu mistoqsijiet lilhom infushom u jekk iħossu li għandhom bżonn ta' support, iċemplu dak in-numru l-konfidenzjalità hija assoluta. L-istaff tagħna huwa mħarreġ sena sħiħa wkoll internament u allura nkunu nistgħu nilqgħu bl-aħjar mod possibbli. X'tip ta' għajnuna tingħata jekk persuna forsi qed issegwina u tibda tirrealizza jew inkella li jew hi personali jew inkella forsi xi ħadd ta' madwara tirrealizza li jista' jkollu problema. Kif tittekiljawa, x'tip ta' għajnuna tagħtu? Is-supporti varja jkollna każijiet fejn nirreferuhom għall entitajiet varji fosthom il-Caritas u s-Setqa
U mbagħad ikun hemm każijiet fejn l-iċken gwida s-servi ta' ġid. Mistoqsija fuq. Il-partner tiegħi sibt daw l-aħħar jiem li għaddej mill-vizzju tal-lob tal-azzard. Kif nista' napproċċjah? X'nista' nagħmel? Hemmhekk jingħataw tips ħfief biex il-persuna żommhom f'moħħha meta tiġi biex tapproċċja lill-maħbub jew lill-maħbuba tagħha. Jiġifieri importanti li nżommu saqajna mal-ard viżavi dan il-vizzju, ma nippanikjawx viżavi il-maħbubin tagħna u nimxu pass pass u nittakiljaw il-problema kemm jista' jkun bl-aħjar mod. Ekku, u ħanħalli fidejk biex qabel ma nikkonkludu tgħaddi messaġġ lit-telespettaturi tagħna illum hawn lajnuna 1777 qiegħed hemm biex jgħin lil kull min jixtieq li jkollu ħafna aktar informazzjoni, però hawnhekk għandna professjonist mill-fondazzjoni u allura ħanħalli fidejh biex ikun jista' jikkonkludu anki din il-diskussjoni tagħna. Iva, il-vizzju tal-lob tal-azzard illum il-ġurnata huwa realtà, hija karba soċjali. Importanti li l-persuna li nerġa' ngħid li tħoss li din l-attività qed iġġarrabha, din l-attività qed iġġibha dara mal-ħajt finanzjarjament, qed iġġibha dara mal-ħajt viżavi l-ħajja soċjali tagħha, inħeġġek biex iċċempel 1777 hemmhekk hemm l-istaff lesti li jnoffru s-sosten tagħna, is-soċjetà tipprovdi dan is-sosten u ma fiha xejn ħażin, m'hemm xejn ta' mistħija. Fuq www.rgf.org.mt u hemmhekk flok issemma l-vuċi tiegħek tuża l-apparat teknoloġiku u xorta tikkomunika magħna. Inħeġġek għamel kuraġġ ejja taqleb ħajtek għall-aħjar. Illi għandhom anki din is-sitwazzjoni, din il-problema, l-uġieħ tal-qalb u id-dwejja li għaddu minnhom il-maħbubin ta' dawn il-persuni għax meta inti tkun qed tħobb il xi ħadd u tissapportja lil xi ħadd, il-problema tinqasam u jġorru huma wkoll. Ekku. Grazzi, niltaqgħu darb'oħra biex inkunu nistgħu nkomplu nitkellmu propju anki dwar dak kollu li qed jiġri. Grazzi anki għal din il-kampanja li għaddejja u li se nkomplu naraw ħafna aktar dwarha. Grazzi. Ħalli nikkonkludu il-programm ħammur ħdejn Herman ħalli għax issa qatalna propju